139,542 persuna qasmu l-fliegu fil-ġimgħa li għaddiet għall-Festa ta' Santa Marija li wkoll inkludiet it-tmiem il-ġimgħa estiż bżieda ta' madwar 3,800 passiġġier fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. Dan ir-riżultat ħabbar fil-ħarġa ta' tlieta tal-Gazzetta l-Orizzont. Din iċ-ċifra teskludi s-servizzi l-oħrajn ta' vjaġġar bejn iż-żewġ gżejjer ewlenin, partikolarment bil-Gozo Fast Ferry. Jirriżulta li bejn il-11 u 17 ta' Awwissu l-bastimenti tal-Gozo Channel ukoll ġarrew il fuq minn 46,600 vettura f'704 vjaġġi b'kollox bejn il-gżejjer. Ġie rrapportat ukoll li l-aktar ġurnata li rat passiġġieri jaqsmu l-fliegu miċ-ċirkewwa kien dak ta' lejliet Santa Marija nhar il-ħamis fejn kien hemm iżjed minn 11,600 passiġġieri jivvjaġġaw lejn Għawdex biex iqattaw ftit jiem ta' mistrieħ il-bogħod mir-rutina fil-weekend ta' Santa Marija. Min-naħa l-oħra l-aktar ġurnata impenjattiva fil-port tal-Imġar Għawdex kienet dik tal-ħadd fejn madwar 12,700 persuna niżlu lura Malta. Ta' min ifakkar li fost l-attivitajiet li ġew organizzati fil-Gżira Oħt u għalihom attendew eluf kbar ta' persuni kien hemm il-festa tradizzjonali nnifisha ta' Santa Marija fil-Katedral tar-Rabat, waqt li għal sena oħra saret il-wirja tal-bidja u snajja fil-Villa Randil fl-istess lokalità.